Presentem o Senhor, também bem, o Espírito Santo, no fruto do Rosário, a bisogni tal-erbih, tal-purgatório, muito especial all'erbih dei sacerdoti e dei religiosi. Alla Tana, ismetta Tana, in Sina, we of man. Gloria al Messia, al Ben, al Spirito Santo.
Kifkim Bidu Saudeyam, Yip Aldeye, Tadeyam Am, Maria Santissima, Urina Mintiom, Ali Ismafaltana Jesu. O Jesu Tie, Afrima Dabibi, Havisnana Narda Afer, Ulgemna Lari Kolla, Special Nadal, Yanga Bzon, Kalmina Tia. L-ewwel misteru tat-tbatija, meta sidna Ġesu għamel orazzjoni fil-Ort tal-Ġetsemani. Mil-Vanġelu skont Sal-Luqa. Imbagħad ħareġ u mar bħas-soltu fuq l-olja taż-żebbuġ. U d-dixxipli wkoll marru miegħu. Kif wasal hemmhekk qalilhom. Itolbu li ma titħlux fit-tiġrib. Imbagħad tbiegħet minnhom daqstefa ta' ġebla. U nxteħet għall-kubteħ jitlob u jgħid: Missier jekk inti trid, warrab minni dan il-kalċi. Iżda tkun magħmula r-rieda tiegħek u mhux tiegħi. Derlu anġlu mis-sema biex jagħmilu l-qalb. Imma hu ħas dwejjaq tal-mewt fuqu u beda jitlob bħerqa akbar. Lara sarlu bħal qtar tad-demm iċarċar sal-art. Imbagħad qam mit-talb, mar ħdejn id-dixxipli u sabhom reqdin. Minħabba swit ta' qalb, qalilhom: Kif irqattu? Qumu u jtolbu biex ma titħlux fit-tiġrib. Il-kelma tal-Mulej. Nadurawk, O Ġesu, berkuk, għax b'saħibek u l-mewt tiegħek inti fdejta. Missierna li jint fis-smawiet, jitqabbis me t-risal natek, jikun li t-rtent kif s-sema jid-dafar. Islim għalik Marija, bi grazzja jentu mbija, il-mulej u għamijak, imbirka jentu fost il-nisa. Imbirg il-frott ta' ġuftija ġisru. Aziza Marija Malla, jgħu t-tabanita l-mirinbis, jgħu s-sira tal-Hosana, Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja jentu mbija, il-mulej u għamijak, imbirka jentu fost il-nisa. Imbija il-frott ta' ġuftija ġisru. Aziza Marija Malla, t-tabanina l-mirinbis, jgħu s-sira tal-Hosana, Amen. Islim għalik Marija, bi grazzja jentu mbija, il-mulej u għamijak, imbirka jentu fost il-nisa, imbirka jentu fost ta' ġuftija ġisru. Aziza Marija Malla, t-tabarina mbidinbis, t-tabarina t-tabarina, amen. Islim għalik Marija, bi grazzja jentu mbija, il-mulej u għamijak, imbirka jentu fost il-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftija ġisru. Aziza Marija Malla, t-tabarina mbidinbis, t-tabarina mbidinbis, t-tabarina mbidinbis, t-tabarina mbidinbis. Islim għalik Marija, bi grazzja jentu mbija, il-mulej u għamijak, imbirka jentu fost il-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftija ġisru. Aziza Marija Malla, t-tabarina mbidinbis, t-tabarina mbidinbis, amen. Islim għalik Marija, bi grazzja jentu mbija, il-mulej u għamijak, imbirka jentu fost il-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftija ġisru. Aziza Marija Malla, it-tabarina mbidinbis, it-tabarina mbidinbis, amen. Islim għalik Marija, bi grazzja jentu mbija, il-mulej u għamijak, imbirka jentu fost il-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftija ġisru. Aziza Marija Malla, it-tabarina mbidinbis, it-tabarina mbidinbis. Islim għalik Marija, bi grazzja jentu mbija, il-mulej u għamijak,
Un birgaint fost in nisa. Et bire in frot stoj uf ti egis. Adisa Maria o mala, la caparina divin, et so que sea tan sana, amen. Et sini maric paria. Mi grazia ent memlia. In volei o amiac. Un birgaint fost in nisa. Et bire in frot stoj uf ti egis. Adisa Maria o mala, la caparina divin, e sì, Maric Maria, vi grazia in tu mia, il mulei, uomo mia, e birca anzi foste in nessa.